Negozju bla Fruntieri ma' Mario Xwira. Programm imtella mill-Malta Business Bureau. Eżis semmija ta' RTK 103, jina Mario Xwira pinselmilkom għakom għal program ieħor Negozju bla Fruntieri, dan huwa programm imtella mill-Malta Business Bureau. Nfakkarkom li ssibuna fuq pjattaformi differenti, mhux biss fuq RTK 103, iżda wkoll ssibuna fuq YouTube, Facebook, LinkedIn, Instagram ukoll. Tistgħu sibu il-programm sħiħ u segwu hemmhekk, ma tistgħu ssibu siltiet partikolari illi forsi jkunu laqtukom fil-programm u mpoġġuhom hemmhekk biex tkunu tistgħu tisimgħu. Ħa nitkellmu dwar l-involviment tal-Malta Business Bureau fuq files differenti tal-politika Ewropea u l-pożizzjoni tal-Malta Business Bureau l-mod kif ningaġġaw ma' daw il-files partikolari biex jitħarsu l-interessi tan-negozju u l-industrija f'Malta. Però qabel nibdew nfakkarkom illi dan il-programm huwa imtella grazzi għall kollaborazzjoni ta' Reaps Asset Management sussidjarja ta' APS Bank. Llum għal dan il-programm tnejn mistednin, tnejn mit-tim tal-Malta Business Bureau, Gabriel, Cassar u Jasmine Cassar. Ħankun nitkellmu dwar is-sostenibilità, iżda wkoll dwar il-pensjonijiet u xi ħaġa li smajna ħafna wkoll fl-aħbarijiet dwarha fil-ġimgħat li għaddew il-Pay Transparency Directive. L-ewwel grazzi ħafna tal-li ġejtu għal dan il-programm, Gabriel u Jasmine. Gabriel, ħanibda minnek, inti tiffoka ħafna fuq files li għandhom x'jaqsmu ma' ambjent, ma' sostenibilità, ma' l-mod kif il-politika Ewropea f'daw l-oqsma taffettwa l-negozji u l-industrija. Ejja nibdew b'suġġett wieħed li huwa kruċjali għal Malta, l-ilma. Qed naraw ċaqliq sinifikanti fuq dan is-suġġett fi Brussell. X'inhi tagħmel Kummissjoni? Iva, l-ilma fil-verità mhuwiex suġġett kompletament ġdid fil-politika Ewropea. Ġifieri inti jekk tħares qafas eżistenti tal-liġijiet Ewropej fl-ambjent, diġà jeżistu numru ta' liġijiet li b'xi mod jew ieħor imissu mal-kwalità, mal-provvista tal-ilma. Forsi jekk ikollok issemmi l-iktar liġi u waħda mill-liġijiet importanti f'dan l-aspett huwa eżempju l-Water Framework Directive li poġġi ċertu miri u ċertu miżuri li kull membru stat irid jimplementa rigward il-provvista u l-kwalità tal-ilma. Imma ovvjament l-aħħar ftit snin kienu iktar partikolari u din il-kwestjoni iktar urġenti anke ħabba l-effetti tat-tibdil fil-klima. Ġifieri aħna f'Malta forsi mdorrijin li ma tantx għandna sorsi naturali tal-ilma tax-xorb speċjalment u nindependu ħafna minn proċessi bħal desalination fejn tuża ħafna enerġija biex inti titratta l-ilma tal-baħar. Kellna naraw x'nagħmlu pratikament. Kellna naraw x'nagħmlu u konna innovattivi u tista' tgħid naħseb wieħed mill-iktar pajjiżi fl-Ewropa jew fid-dinja fejn għandna x'noffru fejn jidħol dan it-tip ta' teknoloġiji. Imma għal pajjiżi oħrajn forsi li tradizzjonalment jiddependu fuq l-ilma mill-muntanni, ilma naturali, anke ħabba mix-xita li llum il-ġurnata tisperjenzaw nixfa, qed jisperienzaw nuqqas jew sena wara l-oħra dejjem inqas provvista ta' ilma u f'daqqa waħda jindunaw li hemm kriżi ġejja li jafu huma ftit sa sena oħra ma jkollhomx biżejjed ilma għall-kumpaniji, għaċ-ċittadini tagħhom biex jisostnu d-domanda tagħhom. Allura l-aħħar sena sentej rajna aktar enfasi fi Brussell fuq dan is-suġġett. Ġifieri inti tħares ġara s-sena l-oħra l-ewwel nett kellna rapport mill-MEP Thomas Bajjada, l-MEP Malti li ħadem fuq strateġija jew rapport mill-inizjattiva tiegħu fuq il-water resilience. Hemmhekk tkellem dwar ħafna affarijiet importanti, eżempju il-pollution, il-kwalità tal-ilma, l-infrastruttura, l-avvanzi teknoloġiċi u digitalizzazzjoni, kif aħna nistgħu anke nkunu iktar aware ta' x'inhu jiġri fis-supplies tal-ilma tagħna. U dak kien pass importanti ħafna. Xahar wara rajna mbagħad strateġija formali min-naħa ta' Kummissjoni fejn Kummissjoni ħabbret il-Water Resilience Strategy u din bażikament tmiss ma' ħafna mill-sistemi li semma MEP Bajjada fir-rapport tiegħu. Imma peress din hija strateġija tal-Kummissjoni, strateġija Ewropea, bażikament tkun linja gwida jew lanqas tagħtina x'nifhmu x'ħatkun il-politika Ewropea fil-qasam tal-ilma għal xhur u snin li ġejjin. Jekk ikolli nsemmi naħseb punt wieħed vera interessanti minn din strateġija hija dak li jgħidulu l-Water Efficiency First Principle. Dan huwa interessanti għax huwa simili ħafna tal-approċċ li ħadu jew ħadet l-Ewropa fejn tħol l-enerġija. Ġifieri inti bħalissa fl-enerġija l-prijorità dejjem hija li qabel ma tipprova tiġġenera aktar enerġija, prova kkonsma inqas.
billi tkun iktar effiċjenti, billi jkollok prattiċi sostenibbli u l-istess fl-ilma. Ġifieri ħan nippruvaw naraw milli minflok nżidu l-provista tal-ilma li mhux dejjem hija possibbli. L-ewwel nett il-provista tal-ilma li għandek issa kun iktar effiċjenti biha, ara li m'għandekx leaks, ara li l-użu huwa sostenibbli, kemm issa jkun naqsu d-domanda mod effiċjenti. Tieħu ħsiebu riżors li tieħu ħsiebu u tużaha aħjar. Però xtaqt ndaħħal issa l-element tal-kumpaniji Maltin, tal-industrija Maltija, qed naraw diskussjonijiet fil-Parlament Ewropew dwar l-impatt li l-liġijiet Ewropej pereżempju jista' jkollhom fuq l-industrija tal-farmaceutika u f'Malta l-industrija tal-farmaceutika preżenti u b'saħħitha. Spjegalna ftit. Da bażikament li tissemmi inti għandu x'aqsam ħafna mal-politika Ewropea fuq l-ilma imma tolqot punt naqra differenti tal-proċess kollu. Ġifieri hawnhekk qed nagħmlu referenza għal liġi Ewropea li diġà da fis-seħħ jgħidu l-Urban Wastewater Treatment Directive biex inkunu tekniċi. Bażikament aħna kif nafu meta aħna narmu l-ilma dan jiġi trattat biex imbagħad naraw kif ħaniddispoну minnu forsi jerġa' jintefa' fl-ambjent imma jkun nadif u jkun trattat. Teżis liġi fuq dan l-aspett u l-standards li jridu jimxu magħhom membri stati li għal Urban Wastewater Treatment Directive kif semmejt. Imma parti speċifika ta' din id-direttiva li ilha fis-seħħ numru ta' snin issa tinkludi dak li ngħidulu Extended Producer Responsibility Scheme. Issa dan huwa kunċett li diġà tkellimna fuq u anke programmi oħra. Bażikament għal min għadu mhux familjari biha, din tkun skema fejn kumpaniji operaw ċertu attività ekonomika u ċertu operaturi iħallsu għal l-impatt ambjentali li jkollhom. Ġifieri jekk huma qed jipproduċu xi tip ta' skart, xi tip ta' waste, iħallsu parti mill-prezz ta' tajtek biex dan il-skart jiġi trattat. Biex jagħmlu tajjeb għalih. Biex jagħmlu tajjeb għalih. Bażikament the polluter pays, naħseb niktar mod sempliċi. U hemm EPR scheme imsemmija speċifikament fuq il-farmaceutika u l-manifattura tal-kosmetiċi. U dan ifisser? U dan ifisser li huma jkollhom jikkontribwixxu lejn parti mit-trattament tal-ilma għabbażi ta' ċertu sustanzi li kummissjoni qed tgħid li huma jużaw fil-prodotti tagħhom u qed jispiċċaw preżenti fl-ilma. Qed jispiċċaw preżenti fl-ilma. X'inhi tagħmel l-MBB dwar dan? Forsi qabel ma x'inhi tagħmel l-MBB forsi biex nispjega wkoll għalfejn din hija ta' red flag għalina t-sajtek. Għax inti at face value tajt x'inhi il-problema u hekk, tidher tagħmel sens. Il-kwistjoni hija li meta inti tħares li l-analiżi u d-data li użat il-Kommissjoni biex tipprova tasal għal il-konklużjoni hemm tista' tgħid numru ta' question marks jew numru ta' żbalji. Hemm eżempju ċertu sustanzi li l-Kummissjoni qed tgħid li l-farmaceutiku u l-kosmetiċi jużaw fil-prodotti tagħhom li huma m'għadhomx jintużaw jew jintużaw minn anke produtturi ta' oġġetti u prodotti oħrajn. Ġifieri diffiċli ħafna li tgħid li dan il-sustanza tispiċċa fl-ilma minħabba l-farmaceutika. Hemm ukoll question marks fuq il-konċentrazzjoni ta' dawn is-sustanzi u kemm minn din il-konċentrazzjoni ġejja mill-farmaceutika u anke wkoll hemm question marks fuq l-analiżi jew anqas l-estimate tal-Kummissjoni ta' kemm tiswa il-water treatment, it-trattament tal-ilma, li dan imbagħad jimpatta kemm ħajispiċċaw iħallsu l-operaturi. Allora bażikament tajt li hemm data skewed, data li turi anki li forsi mhux bil-forsi l-farmaceutika li taħti għal din is-sitwazzjoni. Hemm data li hemm mistoqsijiet fuq kemm ta' kwalità tajba u kemm l-analiżi saret mod robusta. U x'intom tagħmlu? Mela aħna bażikament kif qed tajjeb inti meta rajna din il-liġi ħadd tiġi fis-seħħ daqt sentej oħra. Inkwetajna ovvjament il-farmaceutika speċifikament hija industrija importanti ħafna l-Malta. Ġifieri aħna nafu anke speċjalment fejn jiġu l-mediċini ġeneriċi, aħna f'Malta għandna industrija b'saħħitha u industrija export oriented ngħidu hekk li fejn aħna anke nbijaw prodotti barra l-Malta. U ridna nieħdu azzjoni. L-ewwel ħaġa li għamilna aħna kkuntattjajna u bdejna dialogu mal-membri parlamentari kollha Maltin għax biex nagħtu anke naqra kuntest bħalissa hemm grupp ta' membri parlamentari fil-Brussell li qed iqajmu iktar furja fuq dan is-suġġett biex jippruvaw jiġġieldu l-Kummissjoni terġa' taħseb
l-approċċ tagħha u anke jekk hemm bżonn temporanjament tissospendi l-iskema. Allora ħana kuntattjajna l-MPs Maltin kollha biex nispjegaw il-perspettiva tagħna, speċifikament fuq il-punt li l-ONET inħossu li dan ikollu impatt negattiv fuq il-kompetittività ta' Malta bħala gżira żgħira, aħna niddependu ħafna fuq l-esportazzjoni u l-importazzjoni. U aħna gżira li diġà il-produzzjoni u l-manifattura tagħna hija milqgħuta ħażina ħafna minn spejjeż oħrajn forsi jiġu mir-regolamenti Ewropej u anke minn spejjeż ta' trasport għax aħna l-fatt li aħna gżira żgħira, ġifieri aħna dipendenti ħafna fuq it-trasport. Apparti minn hekk ukoll hemm l-element li inti meta titkellem fuq mediċini ġeneriċi dawn huma kruċjali għas-suq, ġifieri dawn ikunu mediċini irħas, ikollhom margins, profit margins għall-operaturi żgħar ħafna, meta inti tiżżid spiża oħra fuq dak il-prezz mela qed ixekkel naqra l-abilità ta' dawn il-produtturi jżommu l-istess prezzijiet tagħhom li fl-aħħar mill-aħħar jimpatta wkoll il-konsumatur. Semmejt il-mediċini ġeneriċi, forsi m'għandix taqsam ma' dan il-punt ma tajjeb li ngħidu mediċini ġeneriċi, l-active ingredients tagħhom huwa l-istess bħal mediċini oriġinali u effettivament għandhom l-istess effett fuq il-pazjent min jirċivihom, ġifieri m'hemm xejn tnaqqis fil-kwalità, sempliċement drabi il-branding li jkun differenti. Forsi jekk nista' nżid ukoll ma' dan il-punt, importanti aħna maħniex qed naħdmu waħedna, ġifieri aħna dan isforz qed nagħmluh anke ma' pajjiżi oħrajn fil-Mediterran speċifikament li għandhom l-istess sibijiet bħalna, u kollek hemm aħna flimkien qed nippruvaw nagħmlu dan l-argument ma' membri parlamentari u bħalissa għaddejjin diskussjoni fil-Brussell fuq il-suġġett, ġifieri nistennew li jkun hemm anqas żvolġiment pożittiv għal nixtiequ aħna. Għandur fuq Jasmine u għandur fuq suġġett totalment differenti. Għan nitkellmu dwar is-sostenibilità nerġgħu minn ftit tal-ħin ieħor Gabriel, però xi ħaġa li tqajmet ħafna f'diversi diskussjoni qamet ħafna f'diversi stati membri tal-Unjoni Ewropea, inkluż Malta hija dik dwar il-Pay Transparency Directive u kemm daw il-pajjiżi effettivament huma lesti biex ikunu jistgħu din id-direttiva tiġi fis-seħħ. Le fil-fatt mistennija tiġi implementata aktar tard din is-sena. Nispjegaw x'inhi il-Pay Transparency Directive u vis-a-vis Malta fejn qegħdin. Mela, bażikament back in 2023 l-Unjoni Ewropea adottat il-Pay Transparency Directive li lan tagħha u li titnaqqas il-gender pay gap bejn in-nisa u l-irġiel fuq il-post tax-xogħol, tiżid iktar trasparenza fejn jidħlu l-pagi u kif ukoll ikun hemm iktar infurzar f'dan ir-rigward. Flimkien mal-bqija tal-membri stati, Malta hija mistennija suppost għandha timplementa direttiva sa 7 ta' Ġunju ta' din is-sena. Milli qed naraw din il-liġi se tkun qed timponi robust gender pay gap reporting li huwa kull kumpanija li għandha aktar minn 100 impjegat huma obbligati li jagħmlu dan. Iridu jirrapportaw fuq il-livell tal-pagi skont il-ġeneru x'livell ta' pagi hemm u l-affarijiet iridu jkunu trasparenti essenzialment. Eżatt. Ma jfissirx li kumpaniji li għandhom inqas minn 100 impjegat ma jridux jimplementaw daw il-miżuri, però l-obligation tar-reporting huwa fuq il-kumpaniji li għandhom iktar minn 100 impjegat. Obbligi differenti. Eżatt. Malta bħalissa kif hija il-direttiva hija parzjalment adottata għaliex last year aħna implementajna adottajna elementi tal-legal notice li tiffoka fuq transparent and predictable working conditions, però dan it's still partial, ġifieri it has not been fully transposed into legislation. So għadna rridu naraw il-liġi kux ħatilħaq toħroġ sa din id-deadline sa 7 ta' Ġunju. X'inhi s-sitwazzjoni fl-istati membri oħrajn? Milli qegħdin naraw aħna permezz tal-lobbying tagħna li jsir through Business Europe, Hotrec u Eurochambre, għandek diversi pajjiżi li għadhom mhumiex ċerti jekk hux ħajnexxilhom jimplementawha id-direttiva sa 7 ta' Ġunju. Jekk bħal pereżempju jekk naraw għandek il-Gvern Svediż li ħareġ uffiċjalment u talab biex l-implementazzjoni tiġi delayed. Ma xumma qed naraw li din id-direttiva ħatħalli peace qawwi amministrattiv fuq il-kumpaniji. So dik hija bħalissa dak li qed jiġri bħalissa fuq l-isfera Ewropea. Minnaħa tagħna bħala MBB. Il-pożizzjoni tal-MBB importanti. Eżatt. X'inhi l-pożizzjoni? Minnaħa tagħna bħala MBB aħna qegħdin nissapportjaw Stop the Clock biex ikun hemm at least a 2-year extension biex b'xi mod din id-direttiva forsi tiġi iktar simplifikata, jerġgħu jinfetħu negozji at a new level, għax aħna nemmnu wkoll li m'għandux ikun hemm one size fits all.
għandu jkun hemm iktar flessibilità fejn tiġi l-implementazzjoni tad-direttiva. Din tal-one size fits all nisimgħu ħafna mill-industrija u mill-business. Mhux biss lokalment, imma anke fuq livell Ewropew meta tqis businesses li huma ta' natura u daqs differenti meta tqabbel SMEs ma' kumpaniji multinazzjonali li jħaddmu ħafna nies, ħafna drabi jekk jgħaddu liġijiet li jittrattaw il kulħadd l-istess, l-Unjoni Ewropea ikolla tiffaċċa ċertu kritika, u forsi mhux neċessarjament marbuta ma' ħadin, imma huwa terminu li sirna nużaw ħafna f'dawn l-aħħar 15-il xahar fuq livell Ewropew, it-terminu ta' simplifikazzjoni. Il-Kummissjoni Ewropea qed turi li qiegħda tieħdu bis-serjetà u f'daw ix-xhur li għaddew ippubblikat diversi abbozzi ta' proposti biex jiġu riveduti numru ta' liġijiet. Jekk tisimgħu terminu omnibus ħafna drabi fuq simplifikazzjoni fuq affarijiet differenti u ruxmata liġijiet literalment qegħdin hemmhekk biex ibidlu liġijiet diġà eżistenti u biex jissimplifikawhom. Però din qed tagħmlu anke fil-qasam tal-ambjent, le? Gabriel, x'bidli qed nistennew? Iva, li qed issemmi inti bażikament ġembru li għadda il-Kummissjoni ppubblikat dak li ngħidulu Environmental Omnibus, kif spjegajt tajjeb dan huwa pakkett ta' proposti li jipprova jemenda ħafna liġijiet differenti li jmissu mal-ambjent. Ġifieri rajna numru ta' omnibus oħrajn ukoll. Is-sena l-oħra kien hemm oħrajn li jmissu naqra mal-ambjent, imma naħseb dan huwa l-ewwel wieħed li jiffoka direttament fuq liġijiet ambjentali. U jekk kolli, ovvjament fi ħafna aspetti ċertu affarijiet forsi mhumiex wis relevanti għal Malta, imma naħseb jekk ikolli nsemmi ġiex affarijiet partikolari li huma ta' interessanina, l-ewwel ħaġa huwa tibdiliet fejn jiġi environmental permits. Permessi, bażikament aħna nafu li hemm naqra frammentazzjoni bej pajjiż u ieħor fuq il-domin ta' dawn il-permessi, speċjalment fejn jiġu permessi ta' proġetti strateġiċi. Llum il-ġurnata fl-Ewropa nħobbu nsemmu l-kelma strateġiku jew strateġika. Xi ħaġa tkun importanti ħafna u kważi essenzjali għall-ekonomija ta' pajjiż. Ħafna drabi dawn ukoll jirreferu għal proġetti li għandhom x'jaqsmu ma' enerġija rinnovabbli, ma' materjali kritiċi, ma' manifattura ta' teknoloġiji avvanzati bħal batteriji, semiconductors and so on. U l-Kummissjoni tirrealizza li ma jistax ikun hemm daqshekk dowmin jekk l-Ewropa tixtieq tibqa' jew issir terġa' ssir tipprova leader f'dawn il-oqsma. Bażikament fejn jidħol permessi l-ewwel ħaġa li l-Kummissjoni qed tipproponi hija li jkun hemm dak li jgħidulu single point of contact. Ġifieri inti meta inti tkun operatur u tixtieq tiddiżinja u tapplika l-proġett biex tagħmel u għandek bżonn permess jew permessi għax jista' jkun proġett kompless li jkollok kuntat wieħed f'dak il-reġjun jew f'dak il-membru stat fejn inti tmur għandu għal kull kwistjoni, għal kull applikazzjoni jkollha bżonn minflok iddur minn awtorità l-oħra. Dik hija element ta' simplifikazzjoni għaseb żgħira u ħafifa li l-kumpaniji japprezzaw. Punt ieħor importanti huwa li jkun hemm time frames ċari, ġifieri din hija kwestjoni oħra li kif semmejt jaf diġà jeżistu xi time frames f'livell nazzjonali, forsi nimxu magħhom, forsi ma nimxux, mhux għal Malta biss qed ngħid ġifieri din hija kwestjoni across the board fl-Ewropa. U l-Kummissjoni qed tipproponi time frames għal kull tip ta' permess ambjentali differenti, ġifieri se jkun ivarjaw minn 60 ġurnata għal 90 ġurnata skont il-kumplessità u x'livell ta' analiżi hemm bżonn. Mbagħad hemm proposti wkoll marbutin ma' digitalizzazzjoni ta' servizzi, iktar kjarezza fuq meta hemm bżonn permess ambjentali u meta m'hemmx bżonn permess ambjentali għax għad hemm naqra wkoll konfużjoni fuq dawk id-dettalji żgħar. U anke kemm jista' jkun innaqsu spejjeż involuti biex inti tapplika x'inti ċertu permessi jirrikjedu anke kontribut finanzjarju. Kemm jista' jkun dawn il-kontribuzzjoni jonqsu wkoll speċifikament għal kumpaniji żgħar li mhux dejjem jagħmel sens għalihom li jew mhux dejjem jaffordjaw dawk l-ispejjeż. Dak huwa fuq il-permessi. Proposta oħra f'dan il-pakkett dan l-omnibus jikkonċerna kif semmejt qabel l-Extended Producer Responsibility. Jiġifieri kif hemm EPR fl-ilma, hemm EPR f'ħafna prodotti differenti u tista' tgħid il-manifattura naħseb iktar industrija li b'xi mod għandha numru qawwi ta' EPRs differenti fuq it-tessuti, fuq il-components elettroniċi, fuq il-packaging, fuq il-materjali, ġivjem ħafna EPRs differenti. Bidla interessanti u naħseb valida ħafna hija li fil-waqt li bħalissa f'dawn l-PRs jekk inti topera f'Malta u titqabbad persuna responsabbli biex tieħodlok sib l-PR f'Malta,
jekk inti tmur l-Italja ti tagħmel l-istess fl-Italja. Il-proposta tal-Kummissjoni hija għall-inqas għall-10 snin li ġejjin, inti jekk diġà għandek rappreżentant f'Malta m'għandek bżonn tqabbad rappreżentanti Jekk inti kumpanija preżenti f'diversi stati membri, m'għandekx għalfejn tqabbad nies differenti biex jieħdu l-ksib dawn l-affarijiet fi stati membri differenti skont il-preżenza tiegħek. Eżatt, dak bażikament qed jgħidulek li inti rappreżentanza f'pajjiż oriġinali tiegħek huwa biżejjed biex inti tilħaq l-obbligi legali tiegħek taħt l-IPR. Għall-ewwel 10 snin. Għall-ewwel 10 snin. Mbagħad nerġgħu nitkellmu fuq suġġett iktar tard. Semmejt l-IPRs fuq il-manifattura f'affarijiet differenti, le setturi differenti mit-tessuti sal-farmaceutika u l-bqija. Imma ovvjament dan huwa obbligu pis żejjed fuq il-kumpaniji li forsi joperaw f'manifattura u fi prodotti li huma differenti. Ma jekk nitkellmu mod komplessiv, dawn il-proposti ta' simplifikazzjoni waħedhom biżejjed għal kumpaniji biex ħossu bidla l-aħjar? Mela l-ewwel nett importanti ħafna ngħidu li dawn s'issa għadhom proposti. Ġifieri aħna issa drajna il-proċess leġislattiv Ewropej huwa il-proċess li jdum xhur, xi kultant anke snin meta jkollok fajl kumpless. Ġifieri għad hemm ċans li l-affarijiet jinbidlu, forsi jiżdiedu iktar simplifikazzjonijiet, forsi jitnaqsu. Dan huwa xogħol bażikament tal-Malta Business Bureau fejn aħna nkomplu nsegwu diskussjonijiet u kemm jista' jkun influwenzaw il-proċess kemm fil-Kunsill tal-Ministri u anke fil-Parlament Ewropew. Issa, speċifikament fuq is-simplifikazzjoni, nasib l-ewwel nett rridu ngħidu aħna biex aħna merħba bihom dawn il-proposti, aħna naqblu magħhom. Fl-aħħar mill-aħħar hija lajta li dejjem għamilna li aħna kemm jista' jkun naqblu mal-miri ambjentali imma rridu wkoll nkunu fair man-negozji. Irridu nżommu f'moħħna wkoll imma li dan mhuwiex kollox, ġifieri inti billi tissettja time frames ma jfissirx li l-awtoritajiet kapaċi jżommu magħhom anke ħabba limitazzjonijiet ta' riżorsi tagħhom. Ġifieri tkun hemm anke xogħol fejn il-Kummissjoni taħdem mal-awtoritajiet speċjalment is-single points of contact biex naċċertaw ruħna li għandhom biżżejjed riżorsi li jżommu mal-ħinijiet. U tassiguraw ukoll l-industrija u l-kumpaniji li jkollhom l-għodda neċessarja biex tkun tista' tieħu. Jkunu jistgħu jieħdu ċertu mhux deċiżjonijiet imma jottempraw ruħhom ma' dak li joħroġ minn dawn il-liġijiet bażikament. La darba jsiru liġijiet. Pensjonijiet, Jasmine, supplementary pensions package dawn l-aħħar snin qed nindunaw li diversi gvernijiet fl-Unjoni Ewropea qed iħeġġu liċ-ċittadini tagħhom biex jissieħbu fi skemi ta' pensjonijiet supplementari. Mal-Kummissjoni Ewropea x'inhi tagħmel biex tissapportja lill-gvernijiet tal-Istati membri b'dan kollu? Iva, eżattament. F'Novembru ta' sena l-oħra il-Kummissjoni ħarġet pakkett ta' miżuri li jindirizzaw supplementary pensions u biex iħeġġu ovvjament li jkun hemm iktar adoption ta' supplementary pensions within member states. Dawn imorru lil hinn mill-first pillar pension schemes li aħna mdorrijin bihom li huma l-state pensions. Permezz ta' dan il-pakkett il-Kummissjoni prova tindirizza kemm id-domanda ta' supplementary pensions, jiġifieri li tiżdied iktar l-għażla għaċ-ċittadini u jkun hemm iktar trasparenza fejn tidħol fejn jintlu supplementary pensions, kif ukoll provvista li ġifieri li twessa aktar is-suq ta' dak li qed jiġi offrut in terms of pension. Però x'inhu lan wara dan il-pakkett ta' miżuri tal-Kummissjoni Ewropea biex qed tistenna li tilħaq? Bħalissa fl-Ewropa nafu li għandna problema kbira ta' aging population. Fi għandek low birth rates u għandek iktar persuni li qegħdin jgħixu għal aktar żmien. Din tinħassu wkoll lokalment f'Malta. So bekk permezz dan il-pakkett l-Ewropa tixtieq li ikun hemm inqas riskju ta' retirement poverty, tiżdied iktar is-sigurtà is-sigurtà tal-flus u is-sigurtà finanzjarja taċ-ċittadini meta jiġu biex jirtiraw. U wara kollox dawn occupational pension schemes ukoll jikkomplementaw l-state pension schemes, jiġifieri mhux biex to replace them. Mhux biex wieħed jieħu post ieħor. Il-pożizzjoni tal-MBB? Aħna bħala MBB il-pożizzjoni tagħna hija li kull ċittadin għandu jiġi auto-enrolled in a workplace pension scheme. Mod awtomatiku. Eżatt, awtomatikament, imma jkollu wkoll option to opt out, jiġifieri jekk ma jkunx irid jibbenefika minn din il-occupational pension scheme, ikollu l-option li ma jagħmilx dan. Aħna wkoll nemmnu li l-employer on a voluntary basis jista' jikkontribwixxi
għal workplace pension scheme tal-employees, però din tibqa' on a voluntary basis dejjem. Issa jekk l-employer jiddeċidi li jkontribwixxi għal occupational pensions għal workplace pension scheme tal-impjegati tiegħu u għandu jiġi inċentivat fiscal incentives. Tajjeb, spiega ċara naħseb pożizzjoni ċara anka tal-mod kif il-Malta Business Bureau fisem il-Kamra tal-Kummerċ, il-Malta Chamber u anka l-Malta Hotels and Restaurants Association qiegħda tindirizza dan is-suġġett partikolari. Gabriel, ħnerġa' nġibek l-aħħar suġġett li ħanittrattaw fil-programm tal-lum l-att dwar l-ekonomija ċirkolari, Circular Economy Act. Apparentement dan għandu joħroġ aktar tard din is-sena, li tikkoreġini? Aktar tard din is-sena. Spiega għalna ftit x'nistennew li għandu jinkludi. Din mistennija tkun waħda mill-iktar proposti importanti fejn jidħol liġijiet ambjentali fl-Unjoni Ewropea dis-sena. Bażikament fi kliem sempliċi din ħad tipprova tmexxi l-Ewropa minn ekonomija linjari fejn aħna bażikament nipproduċu biex eventwalment nużaw l-oġġett u narmuh għal ekonomija ċirkolari fejn nipprova nżommu l-valur ta' dak li qed nipproduċu anke forsi nerġgħu nużawh prodotti oħrajn. Ovvjament din għadna ma nafux xa tinkludi ġifieri x'nijat u x'smajna aħna anke minn Brussels. Bażikament qed nistennew li jkun fiha 3 elementi prinċipali. L-ewwel net fokus fuq il-prodotti per se. Ġifieri aħna diġà naraw li hemm liġijiet Ewropej oħrajn li jikkonċernaw il-prodotti fuq eżempju li kemm jistgħu jissowwew, li jkunu ddiżinjati mod sostenibbli anke materjali jintużaw, kemm idumu wkoll fis-servizz il-prodotti, ġifieri qed nistennew li jkun hemm enfasi ġdid biex nerġgħu b'xi mod noqtu iktar prodotti minn dal-aspett. Ħajkun hemm enfasi wkoll fuq is-suq ta' materjali sekondari, ġifieri inti ovvjament tista' tipproduċi prodott materjali medurhom materjali verġini li huma raw materials u dak ovvjament għandu l-impatt ambjentali tiegħu. Tista' minflok ukoll tipproduċi prodott li jkollu jinkludi materjali riċiklati. L-Ewropa tinduna li hemm ħafna materjal riċiklat li mhux qed jibqa' fl-Ewropa qed jinbagħat f'pajjiżi terzi, allura l-Ewropa titlef riżorsi importanti fejn jidħol speċjalment ċertu materjali kritiċi kif semmejt qabel għal produzzjoni ta' teknoloġiji. U mbagħad jkun hemm elementi wkoll ta' simplifikazzjoni, erġajna ġifieri ovvjament din it-tema tibqa' tiġi repetuta. Rikorrenti sistema tajba, le? Eżatt, u dik hija l-plattform tal-Kommissjoni. Kemm effettivament ħalli effett dak dibattibli. Dik narawha fix-xhur u forsi fis-snin li ġejjin. Ovvjament ta' frammentazzjoni ta' PR schemes oħrajn kif semmejt qabel, ġifieri hemm ħafna xogħol li tisir biex mhux biss fuq il-personal li tagħżel biex tirrappreżentak imma anke fuq il-kontribut finanzjarju, fuq il-standards li applikaw. U iktar regoli harmonize jew iktar regoli konsistenti fuq ċertu definizzjonijiet ta' skart ukoll li fl-aħħar mill-aħħar mbagħad jinfluwenza x'issa tagħmel dak l-iskart. Fil-qosor ħafna Gabriel l-argumenti li l-MBB l-Malta Business Bureau qed jagħmel f'dan ir-rigward sakemm ikollna l-proposta konkreta f'idejna. Mela bażikament naħseb l-ewwel ħaġa hija konsistenza, ibni fuq li hemm diġà, tivvintax regoli ġodda dejjem piż amministrattiv ġdid, ġifieri ara x'għandek hemm diġà. L-armonizzazzjoni hija dejjem importanti iktar ma f'dan is-qasam meta ma jkun hemm koerenza bejn il-pajjiżi differenti b'rispett lejn il-limitazzjoni ta' ċertu pajjiżi żgħar bħal Malta anke peressi aħna gżira iktar aħjar. Punt ieħor importanti tindirizza wkoll id-differenza fil-prezzijiet ta' materjali riċiklati, ġifieri inti tista' tissettja miri biex tuża materjali riċiklati fil-prodotti tiegħek. Imma jekk hemm differenza grassa, speċjalment eżempju fil-plastik li l-iktar eżempju komuni naraw, inti m'hemmx inċentiv biex tuża dak il-materjal fil-prodott tiegħek. U punt ieħor importanti ħafna lija huwa l-Ewropa m'għandix tindaħal wis fid-deċiżjoni kummerċjali ta' kumpaniji fuq fejn jibgħu l-iskart tagħhom, ġifieri proposti fejn inti ma tħallix kumpaniji jibgħu l-iskart tagħhom il-terzi pajjiżi, aħna ma naqblux magħha dik hija deċiżjoni kummerċjali bbażata fuq prezz fl-aħħar mill-aħħar. Tajjeb ħafna, interessanti kemm f'temp ta' 28 minuta jirnexxielek iddur fuq temi differenti f'dak li nixasma politika Ewropea u b'mod ċar li jinftiem minn kulħadd. So grazzi ħafna Jasmine Cassar u anka Gabriel Cassar mill-Malta Business Bureau. Nfakkarkom Negozju bla Fruntieri tella miġuplilkom grazzi għal Reaps Asset Management, sussidjarja ta' APS Bank Limited u ssibuna mhux biss fuq RTK 103 imma wkoll fuq YouTube, Instagram, Facebook, LinkedIn,
pratikament tistgħu tisimgħu il-programm kollu kemmu f'dawn il-pjattaformi kollha. Grazzi tal-li segwejtuna, Mario Xwira pensamilkom. Negozju bla Fruntieri ma' Mario Xwira. Programm imtella mill-Malta Business Bureau.